Fl-aħħar sigħat il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-qasam tal-Enerġija, Günther Oettinger, qal li l-Unjoni Ewropea għadha mallokax fondi għal proġett tal-pipeline bejn Malta u Sqallija. Dan fit-tweġiba li tal-mistoqsija li saritlu mill-Ewroparlamentari Patrizja Toja. Il-pipeline tal-gass huwa ċentrali fil-wediet li qed jagħmel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Minkejja tlieta sar magħruf li ma kinux ikkonfermati ebda fondi min-naħa tal-Unjoni Ewropea għal dan il-proġett, l-erba' filgħodu il-Ministru Tonio Fenek qal li l-Unjoni Ewropea diġà ddeċidiet li tagħti lil pajjiżna 63 miljun euro għal dan l-istess proġett. Fi kliem il-Ministru Fenek l-ispiża totali tal-pipeline se titlaq għal 250 miljun euro. Anke hekk stimi oħra juru li dan il-proġett jista' jiswa saħansitra sa 700 miljun euro. Mistoqsijajt minn fejn ser tiġi d-differenza bejn 63 miljun euro li suppost ser jiġu mill-Unjoni Ewropea u l-ispiża kollha tal-250 miljun euro, Tonio Fenek jgħid li din ser titħallas mill-Enemalta mingħajr iżda ma speċifika kif ser isir dan l-investiment, meta u kemm ser jammonta. U l-bqija minn fejn se jiġu l-flus? Il-bqija minn fejn se jiġu l-flus? 50 miljun irridu jiġu evidentament mill-investiment li tittamel il-Korporazzjoni Enemalta. M'hemm l-ebda investitur privat. L-ispiża tal-pipeline tal-gass mhix inkluża fl-istimi finanzjarji tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Tonio Fenek iżda jġustifika dan billi jgħid li l-ispiża ser tinġar mill-Enemalta u mhux mill-Gvern. Għaliex mhux qiegħed fil-costings tal-pjenda? Għaliex il-finanzjament jew isir mill-Enemalta u mhux mill-fond. Għalhekk mhux qiegħed fil-costings? Minkejja dak li ddikjara l-Ministru Fenek id-dejn tal-Enemalta għandu impatt kbir fuq id-dejn tal-Gvern, tant li fil-bidu ta' din is-sena l-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's irrevetit l-isfel is-saħħa ekonomika ta' pajjiżna minħabba fost l-oħrajn id-dejn ta' madwar 800 miljun euro li għandha din il-korporazzjoni.